L-edorjal tal-Gazzetta l-Orizzont innota li l-Oppożizzjoni Nazzjonalista kellha attiġġament medjokri fil-Parlament waqt id-dibattitu dwar il-ġejjieni tal-linja nazzjonali tal-ajru. Fil-fatt jisħaq li l-Oppożizzjoni iddeġenerat id-diskussjoni għal waħda mhux biss partiġjana imma b'ħafna waqtiet maqtuha kompletament mis-suġġett propju. Ġie nnotat kif l-Oppożizzjoni flok diskussjoni serja u denja infexxet f'tajjir, attakki u akkużi bla sens li l-Gvern attwali kien li falla lil Malta. L-editur jgħid li tali aġir mill-Oppożizzjoni seħmet għal-poplu kien qed jistenna viżjoni matura u aħjar f'dan is-settur billi anke tkun spalla ma spalla mal-Gvern biex jinstabu l-aħjar soluzzjonijiet għal problemi li kienu ilhom li bdew fuq il-linja nazzjonali tal-ajru. Intqal kif diskors ta' 25 minuta il-Kap Nazzjonalista Bernard Grech iddedika kważi terz minnu dwar l-Malta waqt li dan ġie deskritt bħala ħin moħħli li jindika nuqqas ta' viżjoni profonda li għandu l-Kap Nazzjonalista għal futur tal-linja nazzjonali tal-ajru. Min-naħa l-oħra, l-editorjal innota li l-Ministru Clyde Caruana għamel diskors dwar is-soluzzjoni biex pajjiżna ikollu linja nazzjonali tal-ajru. Il-fema tal-Gazzetta ittenni li l-Malti jixraqlu jkollu linja nazzjonali tal-ajru li tagħmillu ġieħ kif dejjem għamlet l-Malta. Għalhekk aħna konvinti li l-linja nazzjonali l-ġdida li se twieled f'Marzu li ġej dan l-irwol se taqdih wkoll temm jgħid l-editorjal tal-Orizzont. Novelli miktubin mill-Maltin tal-Eġittu se jerġgħu jaraw id-dawl f'pubblikazzjoni ġdida tagħhom bi studju dwar il-letteratura ta' ħutna migranti fl-ewwel nofs tas-seklu ieħor. L-antoloġija ta' novelli minn xtut in-Nil issa tkun ippubblikata f'edizzjoni ġdida mill-SKS. Mal-20,000 Maltin u Għawċin kienu emigraw lejn l-Eġittu fis-snin ta' wara l-ewwel Gwerra Dinjija u nxterdu max-Mara Nil u minn hemm marru fost l-oħrajn fl-Ixandra, f'Port Said u fil-Kajr. Ivo Muscat Azzoppardi u Anton G. Said kienu l-protagonisti biex ħarġu din l-antoloġija. Muscat Azzoppardi kiteb 4 novelli bl-isem Is-Sarraf, Fuq it-tram, Erq u Mewt lill-imħabba. Anton G. Said kiteb Meta x-xita nideffes dembu, Ant Bajada kiteb Nisa. Waqt li FGC kiteb in-novella fit-Teżżiża ta' Malta tas-sena 1887. Tkellimna ma' Joe Borch, id-direttur tal-SKS, li qalinna aktar dwar x'għandu jistenna l-qarrej minn din il-pubblikazzjoni ġdida. Interessanti ħafna x'huma ambjentati f'Malta u fl-Eġittu. Huwa ta' bil-ħaq qari interessanti li kull storja titfa' dawl ġdid fuq l-epoka ta' dak iż-żmien. Novella oħra, Il-Gidba tal-Mejjed, iħrafa arbija l-inqalbet tal-Malti minn Salem Hassan, Eġizzjan li tallem sew l-ortografija u l-għaqda u tallem jikteb bil-Malti daqs sħabu tal-għaqda. Minn xtut in-Nil se jkun għall-bejħ l-ewwel darba minn nhar il-Ħadd fil-Konferenza Ġenerali tal-Partit Laburista bil-prezz imraħħas ta' €10 qabel jibda jinbih mill-ħwienet tal-kotba.